Sal-aħħar tas-sena fi 13 il-post maxtut ta' pajjiżna se jkunu ġew installati b'kollox 80 pilastru tad-dawl u l-ilma għas-sajjieda. Dawn il-pilastri għandhom lan li jgħinu sabiex jiffaċilitaw ix-xogħol tas-sajjieda qabel jibdew il-vjaġġ tagħhom jew wara x'ħin jerġgħu jitlu lura l-art. Dan ħabbritu s-segretarju parlamentari responsabbli mis-sajd Alicia Buġejja Sajd li qalet li s'issa twaħħlu 70 pilastru b'investiment ta' ftit inqas minn €500,000. Is-segretarju parlamentari qalet li din kienet miżura fil-manifest elettorali li se tkun qed tiġi implementata fl-ewwel sena ta' din il-leġislatura. Għandek proċess fejn is-sajjied minflok għandu bżonn itella d-dajsa tiegħu ġo boatyard jew fejn id-dar biex jagħmel manutenzjonijiet żgħar se jkun qegħdin niffaċilitawlu dan il-proċess billi għandu aċċess għall-ilma u d-dawl hawnhekk. Min-naħa l-oħra il-konsumatur jista' jserraħ rasu mill-freskezza tal-prodott għax ħajkun hawn anke l-ilma provdut lis-sajjied sabiex kun jista' iżomm l-iġene tal-prodotti tal-ħut li jkun qabad fis-sajda tiegħu. Id-direttur tal-Akwakultura Dennis Kallejja spjega fl-installazzjoni dawn il-pilastri qed tgħin lis-sajjieda fix-xogħol tagħhom. Fil-waqt li jagħmlu l-operat tagħhom huwa importanti li qabel propju jmorru għas-sajda u anke x'in jiġu lura mis-sajda tagħhom ikollhom bżonn anke l-ilma u anke d-dawl biex pereżempju jqabdu freezers allura x'kien jidħlu fil-portijiet flok iħallu l-bastiment tagħhom mixawl biex propju jkunu jistgħu jieħdu dik l-enerġija jkunu jistgħu jużaw il-pilastri tagħna u għaldaqstant inżommu l-arja ta' madwarna iktar nadifa.